Jiem qabel ma Christabel tħalli pajjiżna lejn Lisbona biex tieħu sehem fil-Eurovision Song Contest, il-preparamenti tagħha jinsabu għaddejjin ġmielhom. Fil-pixxina nazzjonali, l-ambaxxatriċi Maltija ltaqgħet ma' Mark Zelmerlow, ir-rebbieħ tal-Eurovision ta' sentejn ilu bid-diska Heroes. Minn dakinhar l-hawn, Mark saħansitra ppreżenta l-Eurovision u għamel żewġ tours madwar l-Ewropa. F'kummenti li tat lil One Use, Christabel li se tirrappreżenta lil Malta bil-kanzunetta Tabu qalet li bħalissa l-affarijiet għaddejjin b'ritmu maġġel. Bħalissa ovvjament għaddejjin gas down minn ħaġa l-oħra, rehearsals kuljum, ovvjament nitilqu dal-waqt in less than 2 weeks. Ovvjament eċitata ħafna biex immur hemmhekk u nispera li nagħmel lil pajjiżi onur. Hija ddeskriviet lil kantant Żvediż bħala persuna umli fejn minkejja li rebaħ il-Eurovision Song Contest tkellem magħha u għamlilha kuraġġ għal dan il-festival prestiġjuż. U qal li din kienet l-ewwel darba li ġie f'pajjiżna, iżda mhix se tkun tal-aħħar. It's my first time and I love the weather, obviously. The people have been so nice, food is great. Dwar id-diska ta' Christabel, huwa qal li meta semaħħa baqa' impressjonat għax fi kliemu din ferm aħjar mid-diski li mdorri jisma' mingħand Malta. Christabel se tkanta fit-12 post fit-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest.